L-ammont ta' nies li rreġistraw għax-xogħol f'Ottubru ta' din is-sena kien 6,596. Dan ifisser tnaqqis sostanzjali fuq l-istess xahar tas-sena li għaddiet. F'Ottubru tas-sena l-oħra kien hemm 7,594 persuna jirreġistraw. Dan ifisser li dawk jirreġistraw naqsu b'1000. Dan it-tarif kien ippubblikat fi stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. L-istatistika turi kif ir-rata ta' qatt laħqet l-inqas livell minn Diċembru tal-2011. Din l-aħħar statistika tfisser kif minn meta bdiet l-amministrazzjoni preżenti dawk jirreġistraw għax-xogħol naqsu bi kważi 700. Dan jikkontrasta sew ma' s-sitwazzjoni li pajjiżna kien fiha taħt gvern preċedenti fejn il-qatt kien tela b'1100 persuna. L-aktar li gawdew mit-tkabbir fl-impjiegi kienu żgħażagħ kif ukoll persuni ta' bejn 30 u 45 sena. Min-naħa l-oħra l-qatt fawdex huwa ta' 2.2% anqas milli kien fil-bidu ta' din il-leġislatura. Il-Ministru għax-xogħol Evarist Bartolo spjega kif b'dawn ir-riżultati pajjiżna jinsab fost il-pajjiżi bl-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Iċ-Chairman tal-Korporazzjoni għat-Taħriġ u x-Xogħol Klajt Karwana spjega kif fil-budget tħabbru aktar proġetti biex aktar persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Fosthom il-Work Programme fejn is-settur privat u l-ITC se jkunu qed jaħdmu biex jgħinu persuni li ilhom inattivi jidħlu lura fid-dinja tax-xogħol. Permezz ta' fondi Ewropej il-programm għandu lan il-privati ħarreġ in-nies u l-Gvern iħallas parti mill-paga tagħhom. Il-pagament lil privat se jkun skont kemm jirnexxielu jdaħħal nies fid-dinja tax-xogħol u żmien li tħalli persuni idumu fix-xogħol.